Fl-isfond ta' disgrazzi fil-baħar fil-bidu tal-istaġun tas-sajf, it-tobba ġewwa l-Kawtela fejn jidħol l-awm imma anke l-użu tal-ilma fost it-tfal. L-Assoċjazzjoni Maltija tas-Saħħa Pubblika flimkien mal-Assoċjazzjoni Pedjatrika Maltija enfasizzaw li t-tfal jeħtieġu attenzjoni partikolari minħabba il-vulnerabilità tagħhom, kif spjegat Dr. Mariella Borġ Buontempo, speċjalista fis-saħħa pubblika. Waħda mill-iktar importanti peress li it-tfal huma vulnerabbli ħafna speċjalment iż-żgħar, importanti li kemm jista' jkun dejjem meta nkunu ħdej il-pixxina jew ħdej il-baħar ikun hemm responsible adult li hija qiegħed għajnejh fuqhom il-ħin kollu u mhux distratt biex aħna nkunu ċerti li xejn mhux se jiġri. Ukoll li meta nkunu fuq id-dgħajsa jew inkella ħdej il-pixxina it-tfal huma qed jilbsu xi flotation device kemm jista' jkun nibatuhom anki minn età żgħira biex jitalmu jgħumu. Dr. Borġ Buontempo qalet li l-assoċjazzjonijiet kellhom pariri wkoll għall-adulti li jmorru jgħumu fosthom biex jitalmu l-ewwel għajnuna. Meta noħorġu bid-dgħajs jew ħdejn baħar ma nixorbux alkohol jew sustanza tal-abbuż aw ta' droga ġifieri biex aħna dejjem nkunu iktar alert tajjeb li nkunu informati ta' xi avviżi lokali jekk se mmorru xi bajja speċifika nkunu nafu x'qegħdin jgħidulna l-avviżi. Ukoll li ma nkunux overconfident, nkunu nafu x'abilità għandna tal-baħar tal-owm. L-Assoċjazzjoni Maltija tas-Saħħa Pubblika u l-Assoċjazzjoni Pedjatrika Maltija qalu li qarqa hi kawża prevenibbli ta' korriment u mewt u sostnew li filwaqt li t-tfal spiss ikunu ċ-ċentru ta' tħassib, l-adulti wkoll ikunu f'riskju, partikolarment f'ambjenti mhux familjari jew meta l-miżuri tas-sigurtà ma jiġux segwiti.